Wirja unika fil-Kunsill Lokali tal-Marsa b'22 presepju mhux biss tiċċelebra t-twelid ta' Ġesu Bambin bħal kull presepju tradizzjonali, iżda saħansitra tenfasizza dwar l-identità u l-istorja ta' dan il-lokal. Kull presepju hu maħdum b'dettal kbir b'mod partikolari l-akbar wieħed fosthom li juri b'mod realistiku ħafna bini karatteristiku tal-Marsa biex bekk joħloq xbija ħajja ta' kif din kienet matul is-snin. Il-pasturi li jiffurmaw parti minn dan il-presepju ukoll huma magħmulin bl-idejn minn nies tal-Marsa stess li bħila paċenzja u mħabba kbira għal din it-tradizzjoni ħolqu xogħol artistiku ta' livell għoli. Interessanti hu l-fatt li tnejn minn dawn il-pasturi jirrappreżentaw lil dawk stess li ħadmu, ġest li jkompli jagħti valur emozjonali u personali lil wirja, kif spjega lil One News l-artista Lambriffa. Il-pasturi ħafna minnhom personalizzati kollha fuq nies jiġifieri li jgħixu veru jew għadhom jgħixu sal-lum. U fosthom għandna lili u l-pasturi li għamel il-pasturi dell-ispiteri. Sibna application fuq il-mobile naħseb kulħadd jiftakara li xejħek u ħadna ritrat kull wieħed u ħadem il-personaġġi fuq blak l-ġuħ. Dan il-presepju jieħu lill-viżitaturi fuq vjaġġ ta' dari mill-Knisja l-qadima sad-dar ta' ħdejja sat-tinda tal-patata li tfakkar fil-kummerċ tradizzjonali tal-immoddi u x-xeni ta' tfal jilagħbu l-passju fit-triq f'memorji u drawwiet sbieħ tal-passat li llum osfru jew kważi. Tali dettalji l-koll flimkien jagħmlu dan il-presepju mhux biss rappreżentazzjoni reliġjuża iżda wkoll dokument kulturali ħaj. Presepju bħal dan joffri spazju ta' riflessjoni, nostalġija u apprezzament tal-wirt kulturali tagħna u jkompli jsaħħaħ is-sens ta' komunità li minn dejjem kienet karatteristika ewlenija tal-Marsa bħal lokalitajiet oħrajn antiki. Il-wirja se tibqa' miftuħa sas-6 ta' Jannar li ġej, esklus nhar l-ewwel tas-sena.